Minkejja li qed joħorġu aktar dettalji dwar il-qrubija ma' Jorgen Fenek u saħansitra sejjaħ u qed jiġi interrogat mill-Pulizija taħt twissija, il-Prim Ministru Robert Abela jibqa' jiddefendi lil Joseph Muscat. Mistoqsi mill-ġurnalisti dwar jekk il-pożizzjoni tiegħu għadix tenibbli, Robert Abela wieġeb li Muscat m'għandu l-ebda kariga fil-Gvern. Joseph Muscat ma jokkupa ebda rwol fih dan il-Gvern, huwa biss membru parlamentari kif elett mill-poplu tagħna. U naturalment jiena qiegħed insegwi l-iżviluppi, segwejt kif għadt inti l-fatt li ġi mitlub jagħti stqarrija fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija sa fejn jien infurmat ma huwiex qiegħed jiġi investigat. Meta dan l-istazzjon staqsieħek allura Muscat m'għandu l-ebda kariga, dan ifisser li m'għadux konsulent tiegħu, il-Prim Ministru wieġeb li Muscat qatt ma kien konsulent. Allura la Joseph Muscat għadu biss membru parlamentari, m'għadux jokkupa konsulenzi jew hekk miegħek? Mhux m'għadux jokkupa konsulenzi, qatt ma kien jokkupa konsulenzi miegħi. F'Ġunju kien qed jikkonsulta fuq l-ekonomija. Le, Joseph Muscat ta' biss il-fema tiegħu dwar x'kellu jsir fil-financial packages li nedejna kif għamlu għexieren ta' nies. Iżda ħafna jiftakru kif fil-bidu ta' Mejju l-eks Prim Ministru dieħel f'Kastilja għalla twila ma' Robert Abela. Dakinhar Abela qalilna li jikkonsulta ma' kulħadd u juża talenti ta' kulħadd. Anki l-ġurnali kienu fil-fatt irrimarkaw li Joseph Muscat irritorna iżda bħala konsulent dwar l-effetti ekonomiċi tal-COVID-19. Salattant waqt li kienet jindirizza laqa tal-Kamra tal-Kummerċ, Robert Abela ħabbar li il-wage supplement GSTs għal xahar sal-aħħar ta' Ottubru. GSTs ukoll b'xahar iż-żmien li wieħed jista' jsarraf fil-vouchers li nħarġu fil-bidu ta' dan is-sajf.